Il-budget tas-sena d-dieħla jħaddan il-mir internazzjonali tal-iżvilupp sostenibbli tal-2030 u n-newtralità mill-karbonju fl-2050. Dan intqal mill-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela u d-Deputat Laburista Mirjam Dalli waqt diskussjoni pubblika organizzata mill-Music. Il-Ministru Carmelo Abela qal li issa pajjiżna qed iħares li ekonomija li tikkonsma inqas riżorsi naturali. U qed nibqgħu għaddejjin b'dawn it-tip ta' miżuri fosthom li aħna nħarsu lejn l-opportunitajiet li investiment fl-ekonomija l-ħadra tagħti, allura mbagħad infittxu li nħarġu ħaddiema biex ikunu preparati għal din il-bidla. Ċertament li pajjiżna jkun qed jimxi fid-direzzjoni tajba kemm mill-aspett kompetittiv u allura ta' investiment anki ġdid f'pajjiżna, però anki bil-aspett ieħor li aħna nħarsu li jkollna pajjiż dejjem aħjar. Id-Deputat Laburista Mirjam Dalli qalet li dan irid isir bi pjan ibbażat fuq 3 prinċipji: it-tkabbir ekonomiku, il-protezzjoni ambjentali u l-qafas soċjali sabiex ikun hawn impjiegi ta' kwalità. Għaliex jekk nibdew nippjanaw minn issa, inkunu nistgħu nattiraw industriji u niċċeċ ekonomiċi ġodda qabel pajjiżi oħra. Ifisser ukoll li nistgħu ngħinu lill-ekonomija tagħna tikber, noħolqu impjiegi ġodda imma fl-istess ħin impjiegi li jkunu ta' kwalità.